Wirt iż-Żejtun irrikonoxxiet b'sodisfazzjon id-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru Roberta Bela fil-jiem li għaddew dwar żona agrikola fil-qasam industrijali ta' Bulebel. L-għaqda mhux governattiva esprimiet dan fi stqarrija fejn irreferiet tal-kampanja li kienet bdiet ftit ta' snin ilu biex din iż-żona tibqa' mhux mittifsa u tiġi salvata minn iżjed żvilupp industrijali, anke jekk l-art tinsab fiż-żona tal-iżvilupp. Il-Prim Ministru ħabbar dan f'Marsa Xlok waqt attività tal-Partit Laburista bħala parti mill-kampanja elettorali is-saħħa lil Maltin għal elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Hawn Roberta Bela insista li meta nitkellmu dwar l-ambjent m'għandniex nibżgħu inkunu kuraġġużi. Kien hawnhekk li fost affarijiet oħra ħabbar il-ħidma tal-Gvern biex ikun assigurat li art agrikola li tinsab fil-qalba ta' Bulebel ma tiġix żviluppata. Ninsab f'pożizzjoni wkoll li nikkonferma li il-pjan lokali għal dak li jolqot iż-żona industrijali ta' Bulebel se jkun qed jiġi modifikat biex wieħed jiġi jiżgura darba l dejjem li mhux se jkun hemm żvilupp hemmhekk illi ikun qiegħed jolqot art agrikola. L-art agrikola kienet raba u hekk se tibqa'. Fl-istqarrija tagħha Wirt iż-Żejtun esprimiet li tistenna bħeġġa biex fil-jiem li ġejjin issegwi l-istruzzjoni mill-Gvern lill-awtorità tal-ippjanar biex jiskatta dan il-proċess. L-għaqda temmet tajt li tħares il-qudiem bħerqa li dan ir-raba jkun salvat minn żvilupp darba għal dejjem biex bekk iż-żwieten u l-komunitajiet tal-madwar ikomplu jgawdu minn dan l-ispazju miftuħ.